L-Odwa tajba, nilqakom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa u talba tar-Rużarju illum is-Sibt 25 ta' April, festa ta' San Mark l-Evanġelista, imexxi il-Quddisa Dun Jimmy Bonnici. Illum niftakru fl-allima u l-istudenti li qed jagħmlu l-almu tagħhom biex jaddattaw ruhom għaċ-ċirkustanzi preżenti. Nitolbu sabiex l-istudenti ma jaqtawx qalbhom, speċjalment dawk li kellhom l-eżamijiet, u biex l-allima jkomplu jwettqu l-vokazzjoni tagħhom b'kuraġġ u entużjażmu. Morru fid-dinja kollha, xandru l-bxara tajba lil ħolqien kollu, Alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ninġabru fil-preżenza ta' Alla, nilqgħu il-kelma li se jagħtina u f'qalbna nixtiequ dejjem ninaqdu iżjed miegħu. Ħutija jew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Int il-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lil Alla fil-għolji tas-smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek, mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatal tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti mlejt bġieħ kbir lill-Evanġelista tiegħek San Mark billi tajtu l-grazzja li jxandar l-Evanġelju. Għamel li nfittxu t-triq li juallimna biex nimxu bil-fedeltà wara Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Eluq tal-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, tħażmu l-koll intom bl-umiltà lejn xulxin, għax Alla jaqfilhom il-gburin, imma jagħti l-grazzja tiegħu lill-omli. Kunu mela omli taħt lid setana ta' Alla biex hu jerfakom u jieħu ħsiebkom. Kunu meqjusa u għassu. Il-għadu tagħkom ix-xitan qisu l-jun jajjat u jdur u jfittex lil min se jibla. Iqfulu sħaħ fil-fidi. Intom tafu li ħudkom imxerdin fid-dinja qegħdin jaqsmu magħkom l-istess tbatijiet tagħkom. U mbagħad wara li tkunu batejtu għal ftit żmien, Alla li jagħti kull grazzja li jserħilkom għas-sebħ tiegħu ta' dejjem fi Kristu u nnifsu jerġa' jqajjimkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u jqedkom fis-sod. Tiegħu is-seta' għal dejjem. Amen.
Ktibtilkom dan il-ftit kliem permezz ta' Silvanu li huwa għalija ħija fidil biex inwissikom u niġdilkom li din itassew il-grazzja ta' Alla, żommu sħiħ fiha. Il-Knisja li hi f'Babel magħżula bħalkom issejħilkom għalikom, isselli għalikom ukoll Marku li hu ibni. Sellmu lil xulxin bewsa ta' mħabba. Is-sliem lilkom ilkoll li intom fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wiġbu flimkien, tjubitek mulej irrid dejjem nanni, tjubitek mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni, minn nisel għan nisel b'fom minn xandar il-fedeltà tiegħek. Għax jienet il-ħniena imwaqfa l dejjem fis-sema int wettaqt il-fedeltà tiegħek. Flimkien, tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Ħajfaħħar is-smewiet l-ġubijiet tiegħek mulej u l-fedeltà fil-ġemma tal-qaddisin, għax min hemm fis-sema daqs il-mulej, minn min dawk li hemm fis-sema jiġbaħ il-mulej, flimkien tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaffjajjad bil-ferħ, li jimxi mulej fid-dawl tal-ħarsa tiegħek, bismek jitennew il-jum kollu u bis-sema tiegħek jitollew. Flimkien, tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Aħna nxandu Kristu msallab li hu qawwa ta' Alla u erf ta' Alla. Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelju ta' San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom morru fid-dinja kollha. Xandru l-bxara tajba lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jissieħbu ma' dawk li jemmnu. F'ismi keċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu s-srib bidejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qatt in-naħa tal-lemin ta' Alla. U mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek. Qegħdin ngħixu fi żmien ta' ħafna restrizzjonijiet. Fost l-oħrajn aħna miġbura għal dan il-moment ta' talba l-Ewkaristija inħossu dak li nimmissjaw, speċjalment il-moment li niċċelebraw il-Qudiesa flimkien. Kun hemm diversi nies li jitkellmu miegħi u jgħiduli qatt ma bsart li ħan immissja daqshekk il-Qudiesa. U indunajt kemm għandi bżonn inkun mal-komunità Nisranija. Hekk illum fil-festa ta' San Mark l-Evanġelista nixtieq ukoll impoġġi d-domanda allura kif se ngħixu dan iż-żmien ta' żmien ibes, ta' stennija li nixtiequ dan mument jasal malajr. Hekk li aħna narfu dawk it-tliet elementi essenzjali fiċ-ċelebrazzjoni tagħna, jiġifieri l-kelma ta' Alla, l-Ewkaristija u l-komunità Nisranija. Kif se ngħixu dan iż-żmien li aħna mmarkati minn dawn ir-restrizzjonijiet? Illum fil-festa ta' San Mark Evanġelista mistednin nagħtu importanza speċjali l-kelma ta' Alla.
fiduċja li aħna naqsmu dawn id-dibattijiet ma' tant insar oħrajn madwar id-dinja u maħutna bnedmin oħrajn, nemmnu fil-kelma li qalilna San Pietru, Alla li sejħilkom għas-sebħ tiegħu ta' dejjem u nnifsu jerġa' jqajjimkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u jqiegħdkom fis-sod. Nafdawh. U għalhekk napprezzaw il-kelma. San Mark l-Evanġelista tant kien immarkat minn din l-esperjenza ta' Kristu li qatluh imma rxoxta. Tant kienet xi ħaġa unika u li ma terġax isseħħ u li tibdel l-istorja kollha tad-dinja. Li San Mark ivvinta stil ġdid ta' kidba. Ma kienx jeżisti qabel u għadu u jibqa' jagħti l-ħajja. Ivvinta dak li nsejħulu llum il-Vanġelu. L-aħbar it-tajba. Meta kont seminarista, kont għamil żmien ta' volontarjaġġ ġewwa l-Albanija u hemmhekk iltqajt ma' żagħżugħ ta' 24-25 sena li kien ateju fl-istat li kien kollu ateju u qalli kif f'dak iż-żmien kien bagħat bil-moħħbi biex jieħu il-Vanġelu ħalli jkun jista' jaqrah u mbagħad imerih jgħid kemm ma jagħmel sens. U dan irċevih bil-moħħbi għamel lejl u qara l-Vanġelu ta' San Mark kollu. U qalli minn dak il-mument bdejt nemmen fil-persuna ta' Kristu li huwa l-Iben ta' Alla, meta ltqajna huwa wkoll kien qiegħed jipprepara ruħu biex isir Assis. Hekk il-qawwa tal-kelma ta' Alla li tlaqqana mal-persuna ta' Kristu u li tagħmilna dixxipli li nimxu wara Kristu fil-fedeltà biex imbagħad aħna wkoll inwassluh lill-oħrajn. Hekk għalhekk nixtieq nistedinkom biex f'dan iż-żmien fejn qed niċċaħdu mill-Ewkaristija u mill-Komunità Nisranija b'mod iktar mill-qrib, filwaqt li nitolbu li naslu mill-ġdid għal dak il-mument u niċċelebraw b'mod isbaħ minn qabel, ejjew nagħtu każ b'mod speċjali tal-kelma ta' Alla. Kif qed tagħmlu hekk diġà, hekk nisma' diversi li hekk joqogħdu attenti għall-kelma ta' Alla min jgħid li nisma' l-omelija tal-Papa, nisma' l-omelija tal-Isqfijiet. Hekk diversi li mbagħad jibqgħu jaħsbu, jinnotaw x'immarkhom x'laqathom il-kelma ta' Alla. Kien hemm persuna dil-ġimgħa qalt li hekk dik il-kelma mmarkatni, ħallit komfort fil-qalb tiegħi. Hekk u barra li tisma' u li tinnota x'qed tħalli fik, tinnota wkoll kif ħatejxa fil-konkret fil-ħajja tiegħek. Minn hemmhekk ukoll taqsama mal-oħrajn. Ninnota li hemm diversi mhux biss li jkun laqtithom kelma mbagħad isibu modi kif jgħadduha. Hekk ġenituri u tfal li qed jitkellmu fuq il-kelma ta' Alla madwar il-mejda fid-dar, oħrajn li jixxerjaw permezz tal-mezzi soċjali, bħal San Mark tirċievi l-kelma u tgħaddiha. Jalla dan iż-żmien ta' tbatija ikun ukoll iż-żmien fejn il-mulej isaħħaħna fil-fidi, fl-għarfien ta' Kristu bħala l-Iben ta' Alla u bħala xandara tas-sabiħ tal-Vanġelu. Nemnu li Alla kollox jaħdem għal ġid ta' dawk li jħobbuh. Aħna nħobbu l-mulej u nafdaw fidejh, kieku nitolbu għall-Knisja għalina l-koll sabiex inkomplu nikbru fl-għarfien u l-imħabba l-kelma ta' Alla u nsiru dawk li bil-ħajja tagħna u bil-kliem tagħna inwasslu l-Vanġelu lil ħaddieħor. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-artisti, għall-kittieba, mużiċisti, dawk kollha li jikkontribwixxu permezz tal-arti, ħalli bħal San Mark, ispirati mill-Ispirtu ta' Alla, ikomplu jerfgħu
il-qlub tagħna għal dak li hu l-aħjar, l-isbaħ għal dak li hu tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li qegħdin jakkumpanjaw nies oħrajn fid-tbatija tagħhom. Kienha talbiet minn Malta, mill-Ingilterra, mill-Lebanon. Kitbit li persuna to present to God the stories of these people, the unspoken words, the uncried tears. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal-bdiewa kollha kumaw jagħtuna l-prodott tant neċessarju għas-saħħa tagħna. Kumaw kollu jieħdu ħsieb ir-raba tant importanti fil-pajżaġġ tagħna. Nitolbu. Nitolbu għal-mejtin kollha, tolbu koll mod speċjali għal-vittmi tal-COVID-19, llum kellna ir-raba vittma biex il-mulejja tililhom il-mistrieħ ta' dejjem u l-konsolazzjoni lill-familjari. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna. Inti taf ukoll dak li qegħdin nitħabtu miegħu, irfana inti li tgħix u s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Alla l-dejjem. Mbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla l-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej aħna nagħtu ġieħ lil San Mark għal glorja li tajtu bħala evanġelista tiegħek u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex tilqa' dan is-sagrifiċċju ta' tifħir li aħna sejrin nofrulek ħalli l-Evanġelju jibqa' jixxandar bla qiegħda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq, Nerfawhom lejn il-mulej. niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti ridt li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu ntennu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom
u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Ħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra x'oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku u l-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna ukoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, l-Arus tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Mark, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu flimkien it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħhom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġemiegħek. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Il-mulejjejt jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Alleluja. Nitolbu. Għatina, o Alla li tista' kollox, li l-ikel li ħadna mill-artal imqaddes iqaddisna u jqawwina fil-fidi tal-Evanġelju mxandar minn San Mark bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulejji magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlessejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma uri li inti jomna li kisma t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna u Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib isseħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mtinbin issa
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affilna blubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affilna blubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru tal-glorja meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna t-tumitna panu naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-glorja meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna t-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u
Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja l-ewwa tama tagħna, slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turrufnati u li teva lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-bit ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna dawwa lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Marija u Malla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristus. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobża ta' kuljum agħtina llum affrilna d-dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina ma ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Ta' dejjem jiddifuhom. jistrieħu fis-sliem, mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu il-qattal b'tagħna, Missier Eternalla, Ibn Alla li fdejt id-dinja, Spiritu Qaddis Alla, Trinità Qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazzhom Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja ta' Alla, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om muxebba, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parir it-tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma'Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midinbin, farax tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irbieħ.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem muqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbira u Malla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-ħimiem dan il-ħin ta' talb mill-Kurja tal-Arċisqof, il-lejla fis-6:30 fuq TVM2 ninaqdu mas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu Fawdex għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa. Il-lejla wkoll fis-7 fuq il-website knisja.mt tixxandar Quddisa għaż-żgħażagħ. Għada l-ħadd Monsinjur Arċisqof jiċċelebra Quddisa bil-Malti fid-9:30 ta' filgħodu u Quddisa bl-Ingliż fis-6:30 ta' filgħaxija. Grazzi tal-attenzjoni u l-kumplament tal-jum it-tajjeb.